L-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-Post tax-Xogħol, l-OHSA, qed twissir il diversi periti u professjonisti oħra fis-settur tal-industrija tal-kostruzzjoni dwar informazzjoni skorretta li qed tingħata minn kumpanija fis-settur privat. Din il-kumpanija qed tallega li l-skill cards ser issir obbligatorja għal kull min jaħdem fis-settur tal-kostruzzjoni. Intqal ukoll kif din se ssir mill-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-Post tax-Xogħol u dawk li jinstabu mingħajrha se jkunu mmultati. Iżda dwar dan, ma' News, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà, Dr. Margawci, qal kif dan li qed ikun allegat mhuwiex minnu hekk kif is-sistema tal-skill card għadha qed tinbena. Is-sistema għadha qed tinbena, għad hemm numru ta' snajja oħra u ta' professjonijiet li jridu jiddaħlu fis-sistema u allura mhux m'hemmx il-ħsieb li din is-sistema ssir obbligatorja fi żmien qasir. Dr. Gawci qal magħna li l-idea ta' skill card nibtet mill-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà u waħda mhux regolata bil-liġi u se tkun qed tiġi amministrata mill-Aġenzija tal-Bini u l-Kostruzzjoni. Il-proċess biex ħaddiem jingħata l-skill card beda 4 snin ilu. Dan huwa proġett li se jserraħ moħħ il-konsumatur li s-servizz li qed jirċievi jingħata minn persuni kwalifikati fl-industrija tal-kostruzzjoni. Fl-istess ħin, dan il-proġett itejjeb l-istandards fl-industrija, il-prattiċi tas-saħħa u s-sigurtà u jagħti għarfien xieraq lil ħiliet u snajja tal-ħaddiema kwalifikati.